Ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma ħallew fil-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin ma' 6 miljun euro, hekk kif din il-miżura kienet waħda li juriet il-kompetenza u l-kredibilità li għandu dan il-gvern fil-qasam tal-enerġija. Hekk saħqet fil-Parlament il-Ministru Mirjam Dalli waqt l-estimi finanzjarja s-sena d-dieħla tal-Ministeru għall-Enerġija, l-Intrapriżi u l-Iżvilupp Sostenibbli, waqt li tat ħarsa lejn dak li twettaq fl-aħħar sena u lejn dak li mistenni jitwettaq matul is-sena li ġejja. Hija notat is-sem attiv li kellhom l-imsieħba soċjali fit-tfassil tal-baġit ippreżentat li ser ikun ta' spalla għan-negozju ser ikompli jieħu lil pajjiż fit-triq tar-kupru wara l-pandemija. L-imsieħba soċjali kienu partners attivi biex fassalna l-baġit tas-sena d-dieħla. Flimkien fassalna baġit li jagħti priorità lill-ambjent u li tkabbir ekonomiku sostenibbli. Ambjentalment sostenibbli, sostenibbli fil-governanza tiegħu, u sostenibbli fl-impatt tiegħu fuq is-soċjetà. Fil-qasam tal-enerġija l-Ministru Dalli qalet kif matul is-sena li ġejja mistenni jkompli l-investiment f'dan il-qasam kemm fuq il-kapaċità u l-istabbiltà tal-provvista tad-dawl. Dan ser isir bli modernizzaru l-investiment fis-substations u ċentri ta' distribuzzjoni madwar il-pajjiż kif ukoll bix-xogħol fuq it-tieni interconnector mal-Italja. Rigward l-iżvilupp sostenibbli, il-Ministru Dalli saħqet li dalwaqt ser jkun qed jinfetaħ l-ewwel impjant ta' reverse osmosis f'Għawdex. Fil-Parlament tkellem ukoll id-Deputat Laburista Jonathan Attard li nnota kif il-baġit fih bosta miżuri li jimbuttaw l-ekonomija l-ħadra u biex in-negozji jeqilbu għall-operat sostenibbli. Il-Gvern qed iwassal messaġġ ċar ħafna l-futur ta' pajjiżna jinsab fis-sostenibilità ambjentali u l-ekonomija l-ħadra. Dan il-messaġġ il-Gvern qed iwasslu b'dak li huwa meqjus bħala l-ikbar pakkett favur l-ambjent u s-sostenibilità ta' Malta.